L-aħbar li se tkun qed tissaħħaħ il-kura veterinarja urġenti għall-annimali ġiet milquha u mfaħħra minn bosta persuni inkluż attivisti favur id-drittijiet tal-annimali. Imħabbra mill-Ministru Anton Refalo din se tkun possibbli permezz ta' skema b'kollaborazzjoni mal-Kunsill tal-Kirurgi Veterinarji fejn se jkun qed jiġi provdut servizz ta' emerġenza minn diversi kliniċi liċenzjati. Lan waraja huwa li jkompli jissaħħaħ il-qasam tal-kura u l-benesseri tal-annimali, b'mod partikolari f'ħinijiet li jafu kun diffiċli biex f'każ ta' emerġenza sit ta' Annimal isib lajnuna ta' veterinarju. News tkellem ma' Dr. Romina Frendo, attivista fil-qasam ta' drittijiet tal-annimali li spjegat kif din l-aħbar kienet waħda mixtieqa ħafna minn kull persuna li għandu annimal bħala parti mill-familja tiegħu. Hija ħaġa importanti ħafna, kull attivist, kull owner ta' kull annimal ovvjament hija xi ħaġa li inna nistennew allura fis-sfond ta' dawn li qed jiġri da kollu bħalissa kienet aħbar li il-qajna b'ħafna entużjażmu qed tifhem għax hija xi ħaġa li hija bżonn juża, ma jistax inti jkollok pett u ma jkollokx tabib miegħek jinqalgħu l-affarijiet sfortunatament fil-ħinijiet meta l-inqas issib għajnuna. Allura ovvjament hija xi ħaġa pożittiva għall-aħħar u ovvjament għandna l-pjaċir u l-gost li din l-inizjattiva tħabbret. Intant f'kumment ma' News is-Segretarju Parlamentari għas-sajt l-akwakultura u d-drittijiet tal-annimali Alicia Buġejja Sajd spjegat kif l-aħbar ta' dan is-servizz intlaqet tajjeb ħafna minn bosta persuni, mod partikolari attivisti favuri drittijiet tal-annimali. Sostnit kif il-Gvern kommess li jkompli jisaħħaħ dan il-qasam biex ikomplu jiġu mħarsa drittijiet tal-annimali u jingħataw il-priorità mistħoqqa. Is-servizz se jibda jingħata kull lejl bejn it-8 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu fil-Ħdud u l-Festi Pubbliċi, dan sakemm jibda jopera b'mod permanenti l-isptar tal-annimali f'Taqali.